post viċin tax-xatt, iżda m'ammur kważi qatt. Il-grada tiklet bil-melħu biż-żmien, min jaf kemm ħabtet ix-xemx fuq dal-bibien. This is Kwartak Tib, 15 minutes of Malta's most loved books, brought to you in our special podcast by the National Book Council of Malta. This book, Il-Linja l-Ħadra by Claire Azzopardi, is read by Sharon Bedzina. Kien hemm darba waħda mara li kull nhar ta' ġimgħa u s-sibt filgħaxija kienet toqgħod wara l-antiportal sigħat twal tistenna r-raġel tagħha u tiekol il-jelly babies. Kienet ħalli għall-aħħar il-ħomor għax daw kienu l-iktar li jogħġbuha għax kellhom toma ta' frawdi li skonti kien ħami wisq u kien iweġġala l-istonku u għalhekk ma kinitx tieklu. Marlin tieħu gost tara lil Twani ħoksa qajħu jirrabja u lil martu Lili titbissem filwaqt li taħbi l-bott tal-essenza tal-frawli li minnu tkun tefed żewġ qattrit mal-kejk biex iġġiel lil Twani li huwa allerġiku għall-frawli iħokk sabiex tpattilu tal-ġlieda tal-ġurnata ta' qabel. Marlin tieħu gost tara lil Julian ta' 6 snin jisraq ċikkulata wara oħra mill-kexxun ta' taħt is-sink li mhux suppost jiftaħ u lil nantu Janie li minn għaliha jkun qed jagħmel il-homework tajjat man nannu Johnny għax diabetiku u mhux suppost jiekol ħelu. Marlin tieħu gost tara lil Lorraine tirrabja meta ma ssibx toilet paper imdendeh dejn it-toilet u bħaċċuċ ikollha tqum bil-mod u timxi bħal pingwini għal rol ieħor li jkun fil-kaxxa ta' fuq is-sink faċċata tat-toilet. Ma tkunx tista' tinqala minn wara l-portiera. Għal-ħabta ta' 3:30 hekk kif tiġi mill-iskola, Marlin titla' fuq fil-kamra l-kbira tal-pranzu u tintefa' wara l-portiera rqiqa l-bajda, bil-qiegħda fuq il-pultruna l-kbira l-kannella, bida l-leminija fuq lit il-leminija tal-pultruna u bida x-xellugija fuq lit ix-xellugija tal-pultruna. Par-reġina. Mindu bnew il-blokka tal-flats pal-kaxxa tas-sufarini minn dawk il-kbar eżatt faċċata tagħha, saret tieħu gost iktar fuq il-pultruna wara l-portiera rqiqa l-bajda. Għax f'din il-kaxxa kbira hemm iktar minn 15 suffarina u l-għena tagħha hi li tagħtihom in-nar waħda b'għajnejha hi u sserraħ dara mal-pultruna. Wara l-iskola madu jkollha btiet tagħmel xejn iktar, ħlief għal xi kikrate u xi minn daqqiet iċċempel li xi ħabiba antika. U hekk saret taf lil Teresa. Teresa kienet ilha toqgħod faċċata tagħha minn ħafna qabel ma nbniet il-blokka tal-flats li kienet miss eżatt mad-dar tagħha. Minkejja li kienet ilha toqgħod hemm, Marlin qatt ma rnexxielha ssir tafha sewwa. Kellha tifel li semmietu Clinton u żewġha kien jismu Pawlu. Clinton kellu xi tip ta' diżabilità li ma kinitx taf eżattament x'kienet għax Teresa ipprovat dejjem taħbiha u Clinton ma kienx jaħdem. Pawlu kien skrivan mal-gvern. Mill-bqija ma kienet taf xejn iktar. Meta ddeċidiet li tintefa' bil-qiegħda fuq il-pultruna l-kbira, bdiet issir ta' biċċiet minn Teresa. Pereżempju, saret taf li Teresa ma ssuqx għax Pawlu qatt ma riedha titgħallem is-suq. Teresa tbagħti mill-emikranja qawwija u qisu darba f'ġimgħa jagħtiha attakk ikraħ. Teresa ssostni li Clinton mhux tajjeb għaż-żwieġ. Teresa taħseb għaliha u għal Clinton ukoll. Wara li kellha lil Clinton, Teresa kellha tneħħi l-utru. Teresa tiekol il-ħobs tal-Malti bil-butir u bil-bovri kull filgħodu hi tistenna lil Pawlu jqumu lesti biex imur għax-xogħol. Teresa tiekol il-jelly babies hi tistenna wara l-antiporta lil Pawlu tagħha dieħel fil-ħinijiet ta' bil-lejl. Marlin tieħu gost tara lil Tanja dieħla għand Jason is-sibt tard bil-lejl u lil Silvja dieħla l-ħadd tard filgħaxija. Tieħu gost l-iktar meta Jason ikun imlaħlaħ u jinsa l-portiera tat-tieqa tal-kamra tas-sodda kemm miftuħa. Marlin taqbad il-handbag biex toħroġ il-ġimgħa filgħaxija biss. Toħroġ biss biex tmur għand Elvira. Qabel tidħol għand Elvira tagħmel xi sigħa tistenna f'garaġġ mimli duħħan ta' niesi pejpu sigaretti jintnu daqs ir-rieħa li toħroġ minn ħalqa filgħodu meta l-lejl ta' qabel ma tkunx ħaslet snina. Kull min ikun qed jistenna ikollu kikraċ kejkna bajda tal-kafè wiċċa l-isfel fuq plattina bajda wkoll. Marlin mhux soltu tixrob il-kafè, imma għand Elvira tixorbu kollu f'salt. Imbagħad iddawwar il-kikra rasa l-isfel u tistenna. Kif tidħol fil-kamra żgħira bis-saqaf baxx, Elvira ddawwar il-kikra u taqrala l-futur mis-sinjali li ħalli warajh il-kafè kważi maqut iċarċar bil-paċenzja kollha max-xifer tal-kikra l-isfel. Elvira tgħidilha li qatt jiġi żmien sabiħ.
Elvira tgħidilha li qed tara tkellem lil xi ħadd importanti. Imbagħad tistaqsiha trid tkun taf kollox u hi twieġeb iva. Għalhekk minn fuq il-mejda kwadra miksija bid-drapp aħmar taqbad il-mazz qadim tal-karti, iġġela taqassamhom darbtejn u tifrex 3. Karta minnhom toħroġ dejjem il-mazz. It-torri mill-qut minn sajjetta. U dak l-istess torri fakkara f'dik id-darba li rat li Xandru fit-tebut qabel il-funeral. Kienet ġurnata xitwija u r-rat kien tarrax lis-sema u sajjetti kienu girfu sħab gris fil-waqt li mill-knisja kien jinstema tkarwit tar-Rożarju u kulħadd kien jistenna l-Xandru dieħel fuq l-idejn. Elvira tgħidilha li qed tara tmix xi ħaġa b'idejha imma ma tafxiex. Elvira tgħidilha li qatt ma seta' jkollha tfal. Elvira tgħidilha li qed tara tħares lejn xi ħadd b'attenzjoni kbira. U kif Marlene tkun semet biżżejjed u tkun hemmnet kważi kollox, titlaq. Tħossa tajba wara li toħroġ mingħand Elvira, l-istess bħal meta kienet tħossa tajba wara l-quddiesa ta' nhar ta' Sibt. Kull kelma li tgħidilha tgerrimha soma pakkett gallettini fil-waqt li tkun qed tistrih fuq il-pultruna l-kbira wara l-portiera l-bajda. Qisu mit-3:30 ta' wara nofsinhar sa xi siegħa ta' filgħodu. Fi żmienha kienet il-President taċ-ċirkolu tax-xebbiet fi ħdan l-Azzjoni Kattolika fir-raħal tagħha. Kien żmien meta kien ikollha ħafna iktar impenji, biss kien ikollha laqgħat ta' kull ġimgħat max-xebbiet u laqgħat ta' dottrina ma' tfal aspiranti. U xi minn daqqiet kienet tiltaqa' ma' Xandru, il-President taċ-ċirkolu tal-Ġuventur fl-istess raħal tagħha. Kienet tistenna bil-ħerqa l-qudiesa tas-sitt filgħaxija biex titlob u biex tara Xandru. Issa tieħu gost poġġi fuq il-pultruna l-kbira b'xi ktieb magħluq f'ħoġora, bir-raġġu kejken ħdejja mixaw fuq il-Classic FM. Tot kemm nies mill-blokka tal-flats il-ġdida jmorru għal qudies u kemm le. Tiftakar f'meta ħallit iċ-ċirkolu tax-xebbiet biex laħqet waħda mid-diriġenti ċentrali fil-laqgħa ta' kull 15 l-Istitut Kattolku u f'Xandru li bħala kien ħalla l-ferra tal-irġiel u laħaq President Ġenerali. Dak iż-żmien kull filgħaxija qabel ma torqod kienet tajt ir-Rożarju. Imbagħad tieħu ħafna pinnoli u issa li xkafef li hemm fil-kamra tal-banju fuq is-sink imżejna bi fliexken żgħar kull kulur. Kull darba li ma tkunx ċerta minn xi ħaġa, toħroġ il-pendlu tal-kristall li għandha fil-borża tal-bellus li żomm dejjem fil-but tal-lemin tad-dublett biex tara se jgħidilha. U jħoss isħana li toħroġ minn ġisimha u jirrispondi kif suppost. Tiftaħ ida x-xellugija, taqbad il-pendlu tal-kristall bida l-leminija mill-katina tal-fidda li għandu mqabbat miegħu. Iżommu mdendel fuq il-pala tida x-xellugija sakemm tara idur bħal l-arloġġ jew kontra l-arloġġ. Bħalissa bil-lejl, il-pendlu jibda jdur bħal l-arloġġ. Jiena Marlene Vella, il-pendlu jibda jdur bħal l-arloġġ. Jiena għandi 20 sena, il-pendlu jdur kontra l-arloġġ. Jiena għandi 70 sena, il-pendlu jdur kontra l-arloġġ. Bħalissa hemm xi ħadd iħobbni, il-pendlu jdur kontra l-arloġġ. Dawn il-pinnoli s-sofor għandi naħodhom il-lejla, il-pendlu jdur bħal l-arloġġ. Din il-pinnola l-ħadra għandi naħodha wkoll, il-pendlu jdur kontra l-arloġġ. Marlene tiftakar dakinhar li Teresa bdiet dieħla minn kamra l-oħra qisha xi ruħ fil-miżbla taċ-ċimiterju tal-Addolorata li qatt ma sabet mistrieħ. Tiftakar li l-Clinton mitluq mal-art fir-rokna tas-salott bħal xema mitluqa fuq qaba li madu jżuru ħadd. Pawlu ma kienx hemm. Fil-fatt Pawlu kien ilu ma jidher. Kienet semmet li kien ma jiflaħ sewwa. Madankollu tabib qatt ma kienet ratu dieħel id-dar ta' Teresa u seta' jagħti il-każ li kien qiegħed l-isptar u taħseb li ġieli kienet rat lil Teresa ħirġa l-ħabta tal-erba' bi Clinton warajha. Clinton dejjem warajha, ma jħares qatt il fuq u wiċċu dejjem lejn l-art. Ma kienet tmur imkien mingħajru. Marlene tiftakar ukoll il-ġimgħa ta' wara. Id-duħħan tat-taksi jitħallat ma' ħsibijiet ta' Teresa u jifga. Il-bagalji l-kbar tas-safar jintrassu ma' xulxin fil-but ta' wara u lil Teresa u lil Clinton lebsin l-iswed bil-vistu mrassas fuq is-sit. Malli ratom daħlin ġo taxi lebsin l-iswed il-bagalji kbar fil-but, Marlene xejritilha minn wara l-portiera imma Teresa ma ratix. Meta ġew lura wara ġimgħa lebsin l-iswed bil-bagalji kbar u basktijiet kbar tal-plastik mimlija souvenirs u tat-taxi waqqafhom quddiem il-bieb għal ħabta ta' 11:30 ta' bil-lejl, Marlene xejritilha wkoll imma Teresa ma ratix u dritt tal-ġewwa biħsibijiet jissabtu ma' wiċċa hekk kif fettet il-bieb ta' barra. Tiskanta kemm issir taf xorti minn wara l-portiera. Pereżempju, Marlene saret taf li Teresa kienet tmur l-quddiesa tas-sitta ta' filgħaxija kuljum bi Clinton magħha. Ir-raġel tagħha kien joħroġ kmieni u ma jiġix qabel is-7 ta' filgħaxija u meta jkun hemm hu, id-dar tkun fid-dlam.
Kull nar ta' ġimgħa u kull nar ta' sitt filgħaxija kien joħroġ dejjem waħdu u Teresa kienet tixal il-kmamar tad-dar kollha. It-television kienet tagħmlu full-on u Clinton kien ġieli joqgħod ikanta u Teresa iċċabċab u kif jejjew jorqdu u Pawlu kien ikun għadu ma ġiex. Imbagħad kienet torqod Marlene ukoll u Pawlu xejn. Meta darba ma raqdietx u insertatu dieħel, rat ħares lejha minn wara l-portiera u rat lil għajnejh żvujtati. Dik id-darba li Marlene rat lil Xandru fit-tebut qabel il-funeral, kienet rat f'għajnejh ċertu vojt li qabel qatt ma kienet rat. Xtaqet tgħidu ħafna affarijiet kieku u forsi anki hu xtaq jgħidilha ħafna affarijiet, imma minflok il-vojt f'għajnejha imtela bil-vojt ta' għajnejh u l-ebda kelma ma tlisnet. U ftakret f'meta darba wara l-Assemblea Ġenerali ridet tgħidu li tħobbu u forsi anki hu rid jgħidilha li jħobba. Imma ħalqhom flok iċċappas bil-bows, iċċappas bil-vojt u l-bows spiċċa jiċċappas is-santi minflok. Kull darba li ma tkunx ċerta fuq xi ħaġa, Marlene tmur iġib il-ktieb tal-I Ching. Tistaqsih mistoqsija u tiftaħ il-ktieb fejn ġiġi biex tara xi tweġiba mlesta għaliha. L-I Ching ma jiżbalja qatt. Dakinhar xejn ma kien flordni li suppost ikun. Clinton frokna mal-art flok fuq is-sufan. Teresa dieħla u ħirġa minn kamra l-oħra flok bil-qiegħda fuq siġġu. Marlene qabdet il-ktieb. Staqsietu kellix tmur tkellem lil Teresa jew le. Għalqet għajnejha, fetħet l-I Ching u qalla is-sħuħija tal-mara tibqa'. Is-sisin tal-familja huma l-għaqda bejn ir-raġel u l-mara. Dak li jisom il-familja maquda huma s-setqa u sħuħija tal-mara. Il-post tagħha huwa ġewwa, fil-waqt li dak tar-raġel huwa l-barra. Hija l-liġi tan-natura li raġel u mara miż-żewġa jiksbu l-post propju tagħhom fil-familja. Fiħdan il-familja hemm bżonn is-seta. Din tintwera mill-ġenituri. Jekk il-missier huwa l-missier u liben huwa liben, jekk liben il-kbir huwa menni bil-qagħda tiegħu u żgħar menni b'dik tiegħu, jekk il-missier huwa missier tas-sew u l-om tas-sew, mela l-familja tkun f'surità. Meta l-familja jkollha din is-sura, kull relazzjoni soċjali oħra tal-umanità tkun kif suppost. Qamet minn fuq il-pultruna u marret ħabtilha. Terez, iftaħli. Min hemm? Marlene jiena, Marlene ta' faċċata. Aw, Marlene hi. Ġralek xi ħaġa? Kont qiegħda narak minn wara l-portier u qed żgur ġrala xi ħaġa dik. Ġejja Marlene ruħi. Jaqgħu Pawlu, x'għamillek issa? Xi oħra minn tiegħu? Le, darba le. Mela xiex. Insomma, nista' nodda bħall-oħra jien. Asmejjed mu se jħallini fil-paċi dak. Iva Terez, se tgħidix ġara? Għax miskin, anke Clinton jixtieq imur. Fejn, Terez, fejn? Kellna żewġ biljetti għall-Lourdes. Ara Marlene, għax inta l-iskola ara. Ġibhom li ħanarhom. Hawn huma, u x'dawn għada l-ajruplan. Iva Terez, iva allura x'ġara? Mintom sejrin? Nixtiequ kieku immissa milux daq it-telefon u Isa, ħallik mill-biki jara, poġġjaw fuq is-sufan u hu nifsil ġewwa. Ma nafs se nagħmel Marlene ħasra u jien qatt ma sifirt u lanqas Clinton tiegħi. U kieku nixtiequ nsifru mqar darba u jħasra għandna kollox imħallas. Id-darba qatt magħluqa għal xi żmien qasir wara li telqet Teresa. Niftakarha titkellem ma' Marlene, tgħidilha kemm tixtieq issifer, tgħidilha li qatt ma sifret u li l-biljetti kienet ilha li qatathom 5 xhur. Imbagħad fradda ta' talib Pawlu kien mardilha u miet jum qabel is-safra, hekk, ħabta u sabta, u ma kienx taf se tagħmel bih. U hi miskina tant ridet issifer u Clinton miskin ukoll. U tant ridu jitolbu għalih minn Lourdes tant kien ħaqqu talb miskin dan Pawlu. Marlene irnexxiela tikkonvinċiha li kellha tmur xorta. Kellha tmur ma' Clinton u ma kellux jiddispjaċiha għax hi wara kollox kienet sejra titlob Lourdes u wara kollox billi jistenna ftit Pawlu, stennitu daqshekk Teresa wara l-antiporta. Imbagħad lil Marlene ġiet idea. Missek tifriżaħ qaltilha. Xiex staqsita Teresa skantata daqs is-silġ? Friżaħ u sifer. Fejn? Reġgħet staqsit Teresa. Tajt mhux fil-friża tal-kċina ħa, l-isptar ajma. Fil-friża tal-isptar. Ftehim magħhom u għajdilhom li tiġi għalih kif tiġi mis-safra, mhux ġimgħa jistenna ftit wara kollox. U dak il-ħin Teresa xtaqet titfalu fħalqu l-jelly babies ħomor toma ta' frawli biex ma jintinx. Imbagħad l-għada li ġiet mis-safra, instemet il-mota mqansa tal-knisja ftit il-bot minn fejn noqogħdu. Fit-3:45 ġiet tat-taxi quddiem il-bib ta' Teresa u ħarġet brasa baxxuta bi Clinton warajja bukkett fjuri f'idejh. Minn dakinhar tal-funeral Teresa ma deret qatt iktar.
Imma kien hemm pakkeġġ Jelly Babies li dam żmien twil jistenna ġo kexxun biex jinfetaħ u jittiekel sakemm dewwet. L-iktar li damu kienu dawk ħomor, forsi għax id-dud ħallihom għall-aħħar għax kellhom toma ta' frawli u kienu l-iktar li joġbuh. Jew forsi għax il-Jelly Babies ħomor ħamin wisq għad-dud u jweġġawlu l-istonku u stennihom jimmuffaw ftit qabel jikolhom. Grada tiklet bil-melħu bizmin min jaf kemm